lina mulej, henna lina mulej, henna lina lejk mulej nollulub na jismana għalix fiki tamajna finikek henna lina mulej, henna lina soben nidlu tal-moti nitolbu trotti l-mafra tal-ħsara henna lina mulej, henna lina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum il-ġimgħa tar-Randan imqaddes kalla jrejt bħallum ġimgħa niċċelebraw it-tifkira devozzjonali ta' Omna Marija Addolorata. Ejjew eżisħuti nifhmu aktar l-importanza li nidħlu fl-ispiritu tar-Randan, nidħlu f'dan l-ispiritu ta' dan iż-żmien, fl-ispiritu ta' dan iż-żmien li l-mulej fih isejħilna t-talb għas-sawm u l-penitenza u għall-karità u xek. Waħda titwassal għall-oħra, dak mhux mifrudin. It-talb ilaqqana mal-Alla, Alla jurina il-bżonn li nikbru fil-kontroll fuqna nfusna, għalhekk is-sawm u xek nidraw ngħidu lejli nfusna biex nirbħu t-tentazzjoni eżisħuti. U allura mbagħad is-sawm il-flus se nifrankaw biex ngħidu hekk u xek meta insumu mhux biex nixtru xi ħaġa sabiħa għalina, imma biex niftakru f'ħutna il-foqra u xekk eżisħuti. Mela waħda twassal għall-oħra. Ejjew għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulej illum biex jenna ħalli hekk din il-ġurnata b'mod speċjali nitfgħu ħarsitna fuq is-sarib ta' Ġesu u nimmeditaw it-tbatija ta' Ġesu biex jifdina u jsalvana. Ħanieqfu ftit mumenti fiskiet u b'umilta nitolbu maħfra lill-mulej għal ħtijietna. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier, mulej ħniena. Ħenna għalina, Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-ruħħuna Joseph Muscat. O Alla, int ħejjejt għalina għajnuna xierqa biex nirbħu dejjem aktar in-nuqqas ta' ħila tagħna. Għammel li nilqgħu bil-ferħ il-frott tat-tiġdid tagħna u bil-qawwa tiegħu li taħdem fina ngħixu ħajja tajba bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-erf. In-nies il-ħżina ma ħasbuhiex sewwa u qalu bejnietom nonżbulu lil-ġust għaliex hu taxkiel għalina fit-triqna u kontra l-emejjel tagħna. Iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra t-tagħlim li ħadna. Jgħid li jara fil-Alla u jsejjaħ lilu nnifsu bien il-mulej. Għalina hu ċanfira tal-femijiet tagħna, narah biss taħt għajnejna idejjaqna, għax mhijiex bħal tal-oħrajn ħajtu u ma tixbaħ lil ħadd l-imġiba tiegħu. Lilna jodna ta' nies folot jistmel drawitna bħal ħaġa muqżiża. Ħin jsejjaħ it-tmiem tal-ġusti u
u jiftaħar li Alla missieru. Ħanaraw veru kliemu, naraw fl-aħħar se jsir minnu. Jekk il-ġust u Ibn Alla jaqbes għalih Alla u jeħilsu minit l-dewwa tiegħu. Inġarbuh bit-tajjir u l-moħrija biex naraw xit-tjubija għandu u nkejlu sa fejn jasal sabru. Naqtawilu għal-mewt tal-mistħija għax kif jgħidu għandu min ħarsu. Ek ħasbuha imma tqarqu, momija minn ħżunitom, ma femux il-ħsibijiet moħbija ta' Alla, ma bassrux li hemm il-ħlas għal-qdusija, lanqas ma għarfu li hemm premju għal min u blaħtija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jaqret minn fuq l-art tifkirietom. Jajtu il-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismaqhom, midwejja kollha tagħhom jeħlishom. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Jgħin lil dawk bruħhom mifnija, kbar huma l-ħsarat ta' raġel sewwa, iżda minnhom kollha jeħilsu il-mulej. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Jaħarislu għadmu kollu, ebda waħda ma titkissirlu. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Rib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu baqa' jdور fil-Galilija għax ma rridx joqgħod idur fil-lodija billi l-lowt kienu qegħdin ifittxu li joqtluh. Kienet qorbot għal-lowt il-festa tal-Erejjex. Wara li ħutu telew għall-festa telew ukoll mhux bid-der imma bil-moħbi. Xi wħud min-nies ta' Ġerusalemm qalu dan mhuwiex dak li qegħdin ifittxuh biex joqtluh. Araw b'wiċċu minn quddiem qiegħed jitkellem u ħadd ma hu jgħidlu xejn. Jaqgħu tassew li l-kbarat għarfu li dan huwa il-Messija. Imma dan nafu minn fejn hu. Il-Messija meta jiġi ħadd ma jkun jaf minn fejn ikun ġej. Ġesu huwa jgħallem fit-tempju olla leħnu qal: intom lili tafuni u tafu wkoll minn fejn jien. Jiena ma ġejtx minn rajja, imma hemm wieħed tassew li batni, wieħed li intom ma tafuhx. Jiena nafu għax jien minn għandu ġej u kienu li batni. Huma fittxew jaqbduh, iżda ħadd minnhom ma metti deħ fuqu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Waħda mix-xjenzi jew mill-istudji ta' żmien eżisħuti li llum hija xjenza importanti ħafna, studju importanti ħafna dwar il-bniedem, hija dik li nsejħula l-psikoloġija u x'hekk il-mod kif jaħdem il-moħħ tagħna, mhux il-moħħ fiżiku biex ngħidu hekk imma iktar ngħidula l-menti ħanejdu hekk. Il-mod kif nirraġunaw, il-mod il-memorja tagħna li ovvjament taffettwana ħafna. Hemm dak li ngħidulu wkoll is-subkonxju. Is-subkonxju huwa qisu parti mill-moħħ tagħna li fija tkun ħażnet ċerta memorja
li kultant laqqas nkunu konxji tagħha, imma tkun qed taffettwana ħafna. Pereżempju tfulija tagħna, ċertu memorji ta' tfulija tagħna jew esperjenza ħanejt aħjar, esperjenzi ta' tfulija tagħna li jibqgħu jaffettwawna ħajtna kollha waqqas nintebħu. Għalfejn qed ngħidilkom dan. Ma nafx tajtux każ l-ewwel qari tal-lum il-ktieb tal-Erf eżis ħuti kif il-ħżiena in-nies u x'hekk din hija profezija fuq Ġesu l-ewwel qabel kollox. In-nies li riedu jeħilsu minn Ġesu. Ir-raġuni kienet u x'hekk għax kienu jgħiru għalih. Għaliex kienu jaraw li huwa bniedem tajjeb, kienu jaraw li Ġesu huwa l-mibgħu ta' Alla, kienu jaraw li jgħid il-verità mingħajr mistħija u x'hekk. U l-ħajja tiegħu kienet qed issejr akkuża għalihom. Akkuża għalihom għax huma mhux biss kienu qegħdin jagħmlu dak li mhux sewwa, ma kienu marbutejn ma dak li mhux sewwa. Allura x'ħin Ġesu kien jiftħilhom għajnejhom flok ma jgħidu Alla qed jiftħilna għajnejna biex ninbidlu. Rridu jsiktuh il-Ġesu. U biex isektuh rridu jeħilsu minnu eżis ħuti. Issa ħafna drabi dan ir-raġunament li smajna fl-ewwel qari ma jkunx raġunament li l-bniedem jagħmlu konxjament, imma jkun raġunament moħbi fil-moħħ tagħna. Nonżbulu lil ġust għaliex hu taxkil għalina fi triqietna u kontra l-emejjel tagħna. Iċanfarna għax niksru l-liġi, jixlina għax immorru kontra t-tagħlim li ħadna. Jgħid li jara fl-Alla u sejjaħ lilu nnifsu bin il-mulej. Għalinu ċanfira tal-femmit tagħna, narawh biss taħt għajnejna idejjaqna. Araw eżis ħuti x'qawwa ta' kelma eżis ħuti. U għalhekk dan kollu xi fisser għalina eżis ħuti meta ninnutaw fina xi atteġġament. Pereżempju l-atteġġament li rridu dejjem nikkomplejnjaw fuq kollox. Tajjeb ta' nistaqsu għaliex. Mhux hekk xi drabi tista' tkun fil-fond ikun hemm ċerta ejra. Eżis ħuti. U din l-ejra toħroġ billi nibdew nfittxu il-ħin kollu raġuni biex immaqdru dak li nkunu qegħdin naraw. Jew inkella rabja konsistenti. X'ikun hemm fil-qiegħ ta' dik ir-rabja? Ikun hemm ċertu esperjenzi li weġġewna u li aħna maħniex konxji tagħhom u li dik ir-rabja mbagħad tagħmlilna ħafna ħsara. U għalhekk eżis ħuti hekk il-kelma tal-lum qed tiftħilna għajnejna. Xi drabi u x'hekk kif smajna fl-ewwel qari jista' jkun li nkunu qegħdin nirrifjutaw inwarbu dak li qed jgħidilna Ġesu sempliċement għax naraw bħala ċanfira għalina. U ma nkunux li biżżejjed biex ngħidu Ġesu qed jiftħilna għajnejna għal ġejt tagħna. Ma nkunx li biżżejjed li ngħid isma' jien żbaljat. Jien għax biex naċċetta li nkun żbaljat, eżis ħuti. Mhix faċli, titlob umiltà. Kuma nkun xumli li naċċetta li jien żbaljat, nibda nippunta subajja u nwaħħal f'ħadd ieħor. Eżis ħuti, u din kienet xi ħaġa li ġrat ħafna fl-esperjenza ta' Ġesu għadda tiġri fi żmienna. U l-istess smajna fl-Evanġelju. Ġesu għal-bidu jevita li jitla fil-Ludija, il-kapitali tagħha Ġerusalemm, għax jridu joqtluh. Dawn jridu joqtluh mhux għax sabu xi ħaġa ħażina fih. Mhux ma kinux humli biżżejjed biex jgħidu Ġesu għandu raġun. Aħna żbaljati. Li tgħid jien żbaljat mhix faċli ta'. Imma kemm jagħmlilna ġejt eżis ħuti meta nkunu żbaljati u nammettu li żbaljajna. Għax ifisser li jkun dak l-ewwel pass biex ninbidlu. Biex nagħmlu ta' bilħaq dak li jrid Alla minna. U allura eżis ħuti tajjeb ta' mejnek f'dan l-aħħar ġranet tar-Randan imqaddes. Ikonna ċans biex nieqfu ftejt fil-fond ta' qalbna u nistaqsu lilna nfusna. Hekk jiena fiex jinsejjer. Il-verità dwari x'inhi? Kemm qed naċċetta l-kelma ta' Ġesu? Jekk jiena nħossni għandi għal persuna, hemm persuna li forsi jien naf irrabjat għalija jew iddejjaqni ħafna. Għaliex? Għax qed jiġri hekk. Eżis ħuti. Il-Vanġelu tal-lum rajna kif Ġesu mbagħad hekk jitkellem ċaru tont. Hekk donnu iktar ma joqrob il-mument tal-passjoni tiegħu, iktar Ġesu juri li qiegħed joqrob lejn il-missier u hemm ċertu sessjoni tan-nies ħanejdu hekk li titbiet minnu tikkundannah. Mhux għax kien hemm fuq xiex tikkundannah,
Anzi, għax Ġesu dejjem qed jidher iktar minnu li hu l-mibgħut ta' Alla, li hu Alla magħmul bniedem. U dan ma rridux jaċċettawh. Ma rridux jaċċettawh, għalhekk eżis ħutiju nitolbu bil-qalb il-mulej illum. Jatina grazzja li meta l-kelma tal-Alla ċċanfarna, meta nisimgħu xi ħadd li bi kliemu forsi nħossuh jinfidna, mhux nakkużawh u nikkundannawh, imma ngħidu x'inhi dik il-verità li qed tweġġa'. Bil-Malti ngħidu l-verità tweġġa', u hekk hu. Meta xi ħaġa tweġġagħna ħafna, tajjeb nieqfu ftit nistaqsu lilna nfusna għaliex qed tweġġagħna din ħaġa. Għaliex hemm xi verità fija li aħna ma nistgħux għalija ma nistgħux naċċettawha, u jekk kienu hekk mhux aħjar numilja ruħi u nersaq quddiem il-mulej u ngħidlu mulej jiftaħ li għajnejja għenni biex meta l-verità tweġġani ikolli l-umiltà biżżejjed li jiena ngħid mulej għenna ħaninbidel. Jiena qiegħed fl-iżball, għenna ħaninbidel mulej. Għax hija l-kelma tiegħek, hija s-sejħa tiegħek li qed issejjaħli, hija l-kelma tiegħek li qed issejjaħli biex insir nixbaħ dejjem aktar lil Ġesu ibnek. Biex inwarrab it-triqat tiegħi l-ħżiena, it-triqat tiegħi li inti ma tridhomx, biex ngħix it-triqat tiegħek li huma ta' ġiet għalija, li jfejquni mill-mar tiegħi, mid-dnub tiegħi, biex insir nixbaħ dejjem aktar lil Ġesu ibnek. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. Inroddu ħar lill-Missier għax fi Kristu aħna għandna l-fidwa fid-dem tiegħu u l-maħfra ta' dnubiet. Nitolbuh u ngħidulu qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek flimkien. Qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Għal-Knisja biex ma tibżax ix-xandar lil Kristu bħala l-mibgħut tiegħek quddiem il-bnedmejn li jitolbuha raġuni għal-fidi tagħhom. Nitolbu qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Għal dawk il-popli li għadhom isofru moħħrija minn reġimi ta' dittatura, nitolbu qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Għal kull min ibati minn inġustizzja fil-familja jew fil-post tax-xogħol biex tintradlu id-dinjità tiegħu, nitolbu qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Għalina biex ma nikkundannawx il-ħutna għal-mewt meta niżolawhom u nwarbuhom minna għax naħsbu li aħna aħjar minnhom. Nitolbu qaddes mulej il-poplu li inti fdejt bid-dem ta' ibnek. Inkomplu nitolbuh il-mulej għax-xita f'dan l-aħħar parti tal-istaġun tax-xita. Ħanitolbuh ukoll għall-paċi fid-dinja, nitolbuh fuq kollox għal xita ta' grazzi mis-sema f'dan l-aħħar żmien tar-Randan u fil-ġimgħa mqazza b'mod speċjali biex il-mulejjenna ħanersqu leħ bil-verità biex inkunu għomli qudiemu. Min qalbi hekk niftakar f'ħafna minn ħutna li qegħdin isegwu dil-quddiesa permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Nitlob minn qalbi għall-anzjani, għall-murda, għall persuni bi bżonnijiet speċjali, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli jeżisħuti fil-missjoni diffiċli ħafna imma nobli li jagħmlu. Nixtieq nitlob ukoll għal dawk li talbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna, mhux speċjali dawk il-persuni li forsi għaddej minn xi mument diffiċli tal-ħajja. Fiskiet noffru lil mulej it-talba personali tagħna. U Alla, għenna biex inħarsu l-kelma tiegħek f'qalb tajba u sinċiera u nagħmlu l-frott billi nżommu sħaħ fil-fema bi Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru dan l-mawun bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek,
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li uniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina u Alla li tista' kollox li s-sagrifiċċju li noffrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu tal-għaġeb u wassalna aktar safja għan dak li waqfu għalina Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int għas-saħħa ta' wliedek waqt ġdejt u s-safa ta' ruħhom, għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li jiżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bl-għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Joseph Muscat. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħidnu bit-tagħna u tad-dinja kollha, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejq. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. poplu tiegħi, ħejli fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sobbina. Il-ġitu riċtek u sħalfajtek, fid-desert bil-manna jina tmajtek, għal-mewt jikun dannajtni, ma sħalik inti sħallabtni. Poplu tiegħi, ħejli fiex ħadd jinqastek jiena. Għalik jien ġejt imsħallab, dur
دور لأيام الجديد قلبك صبينام كلك زون شي حاجة وشخطيلك عليا كنت تبني ويلمسيرك بالهانتا فتاتي جانبي ليلة هايتك لحر تارتا دني Poplu Tiei Eidli Fishhatin Astekina Arnik in Jeitim Sala Dur Leia Miljdid Vexobina Saba kolla dawli triqur ejtek Lil-mam il-blad ġiri il-profdejtlek Fil-ħaġ il-ħal ġejt ejtni Għalix ma lajrin sejtni Poplu Tiei Eidli Fishhatin Astekina Tali in Jeitim Simsalla Dur Leia Miljdid Qalbek sobina Ejjew eżisħuti nitfaw ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsalmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Għamel mulej li bħalma nħallu warajna li moddi tagħna u nidħlu f'ħajja ġdida ekk ukoll nitnatfu mid-dnubiet qodma tagħna u niġġeddu b'fema qaddisa bi Kristu Siedna. Qabel ngħidu tliet Ave Marijiet lil Madonna xtaqt nagħmel avviż importanti. Bħalma tafu aħna qabel it-qarbin nużaw is-sanitizer. Dan nużaw b'rispett lejkom mhux hekk. Sewwa jiġifieri għaw xi wħud li joqogħdu jċemplu u jiktbu littri u jikkomplejnjaw għax jaraw is-sanitizer. Nitlobkom ħudu ftit paċenzja, ma naħsibx li s-sanitizer għandu jagħti fastidju lil ħadd. Allura ħudu paċenzja, is-sanitizer huwa importanti li nużawh, ma naħsibx li huwa l-każ li toqgħod iċempel u jikkomplejnja xar sanitizer fil-ġemp u xekk. Allura ngħid il dawk li għamlu dan, din hija xi ħaġa li qed irid jaċċetta fi żmien tal-lum li saret ħaġa importanti li nużawha qabel it-qarbin. Ħanejdu flimkien tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem tal-Tagħna Marija dan fil-qabar. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Wieqfa kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salib imdenen
ta' din l-om jilqal maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha jifet sejf jinniket kem dbatiha f'qalb uġuha li madweja li jifniha ħasset l-om jimbirka